Kien fl-infiq l-użu tar-ristoranti ta' 1.1% għal xur bejn Mejju u Settembru ta' din is-sena meta mqabbel mal-istess perjodu ta' sena li għaddiet. Dan jirriżulta minn preżentazzjoni li għamlet l associazione tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA dwar l-andament tal-negozju fis-settur tar-ristoranti l-inħawi ta' Sanġiljan il mellieħa u l-Belt Valletta i-reġistrawt tkabbir fil waqt li t-żona ta' Buġibba kienet l-unika żona li rat naqisa 0.5% il-żona ta' taslima marat l-ebda Ġiet i reġistrata zida sostanzjali fi gżira ta' għawdex mill-istħarriċi r-rezulta li 52% li jimorru fi r-restoranti jomf u bejn 10 u l-15 l-euro fil preżentazzjoni ntqali l-importanza tal-ristoranti hija dik tal-lokandi fl-industrija tal-turizmu. l, fl ta l, l impjiegi fil 2013 zdidu b-1.3% għal xol fuq bazi full-time u 10.3% fuq bazi part-time fuq l-istess periodu ta' sena -haddim li għaddit. Intqalu koll 8% tal-ħaddima li jaħdmu fil-ristoranti u ma barranin. Sadan it-tant għad id-diskors tijaw il-president tal-Assoċazzjoni Lukandi u Ristoranti Towni Zara kellu klimibes fil-konfront dawk li għedin daw jirreġistraw għax-xol u mux jaċċettaw li jahdmu ta’ jem domanda għal-jom f'dan il-settur u għalli li jek mux sejsir xaħġa f'dan il-rigward s s-l-spicċaw biktar baranin jahdmu f'dan il-settur.